Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Bosta kienu dawk li ħadu f'idejhom ix-xogħol li jiġbru bl-ordni r-rakkont wieħed il-ġrajja li seħħew fostna, kif għaddewhom lilna dawk li sa mill-bidu rawhom bajnejhom stess u saru ministri tal-kelma. Hekk ukoll jien, Għażiż Teofilu, wara li bir-reqqa kollha qatt infittex it-tarif dwar kull ma ġara sa mill-bidunet, derli li għandi niktiblek kollox ħaġa bħaġa biex taraf sewwa l-verità sħiħa dwar kull ma tallimt. Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu reġa' mar il-Galilija u l-fama tiegħu xterdet ma' dawk li nħawi kollha, għax hu kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifħir ta' kulħadd. U ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh f'idejh il-ktieb ta' Eżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan il-kliem: L-Ispirtu tal-Mulej fuqi għax hu konsagrani, bagħtni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-omja, irrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar sena tal-grazzja tal-Mulej. Imbagħad reġa' qala il-ktieb taħlura lil-qaddejja u qagħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu. U beda jgħidilhom: din il-kidba saħħet illum intom u tisimgħu. Il-kelma tal-Mulej. Skużawni. F'din il-silta eżistieħi illi għadna kif smajna, hekk ma' aspetti differenti li ma nistgħux nifqu fuq kull aspett, imma fuq ftit minnhom li jistgħu jgħinu anke il-mixja tagħna nisranija, il-mixja tagħna ta' fidi. L-ewwel ħaġa l-ewwel parti li qrajna f'dal-Evanġelu titratta l-ftuħ tal-Evanġelu skont San Luqa, fejn San Luqa qiegħed jgħidilna li din il-kidba indirizzata l-Evanġelu indirizzat il-ċertu Teofilu. Min kien Teofilu per se diffiċli ħafna biex nistgħu ngħidu. Bosta jsostu li anke fl-isem ta' Teofilu nistgħu lkoll kemm aħna nsibu lilna nfusna. Teofilu huwa dak li huwa maħbub minn Alla. U allura l-Evanġelu huwa indirizzat lilna lkoll kemm aħna illi aħna maħbubin minn Alla fil-ħajja tagħna. L-aħbar it-tajba, il-Vanġelu ta' Ġesu, huwa kollu kemm hu espressjoni tal-imħabba infinita ta' Alla għall-bniedem. Jekk naqtaw il-Vanġelu naqtawh minn din ir-relazzjoni intima, il-Vanġelu jieqaf ikun aħbar tajba. Il-Vanġelu jsir xi kodiċi morali, x'għandek tagħmel x'm'għandekx tagħmel, x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, peace fil-ħajja tagħna. Huwa biss f'kuntest li narfu min aħna il-maħbubin ta' Alla li l-Vanġelu jista' jkun aħbar daqshekk sabiħa. U naħseb dina trid tiftħilna għajnejna u qalbna eżistieħi. Aħna li qegħdin mixjin wara Ġesu li niċċelebraw l-Ewkaristija kull nhar ta' Ħadd, aħna li forsi aħna stess aħna l-ministri tiegħu fis-saċerdozju fil-ħajja konsagrata. Kemm għandna bżonn maħbubin tiegħi li nifqu ftit u noħorġu mir-rutina li aħna faċilment neħtlu fiha fil-ħajja tagħna fil-Knisja u niffokaw fuq dak li huwa essenzjali, li aħna maħbubin minn Alla. Minnaħa l-oħra eżisti il-bidu ta' dan il-Vanġelu hekk jiena biex ngħidlek jipprovokani għal ħaġa oħra. Il-fatt li San Luqa ħallinna il-ġrajiet ta' Ġesu li qatt tifittixhom bir-reqqa biex jgħaddihom il-komunità nisranija. B'xi mod permettu li ngħid aħna lkoll kemm aħna msejħin li nkunu evanġelisti li aħna nikdbu l-Vanġelu wkoll. Mhux nikdbuh fis-sens li kitbu Luqa, imma Luqa x'jikteb? Luqa jikteb l-esperjenzi ta' Ġesu li kellhom l-ewwel insara. Dawk li rawh, dawk li semgħuh, dawk li daquh. U aħna wkoll għandna bżonn ngħaddu din l-esperjenza ħajja ta' Ġesu lill-ġenerazzjoni ta' żmienna
u ta' warajna. Ftakru eżisti li il-qawwa tal-Knisja tal-bidu ma kellhomx il-Vanġelu miktub. L-ewwel ma kellhom l-insara tal-bidu kienet l-esperjenza. Għaliex aħna li drabi nitilfu l-esperjenza, u mbagħad il-ktieb, il-Vanġelu miktub bħala ktieb, nistu nitilfu anka il-perspettiva sieħa għaliex aħna għandna il-Vanġelu miktub. L-ewwel insara l-ewwel ma kellhom l-esperjenza ta' Ġesu mejxa fil-qawwa tal-Ispirtu Santu fih dan il-komunità nisranija. Imbagħad minn hemmhekk wara inħass il-bżonn li tinkiteb il-Vanġeli anka bħala katakezi għall-komunità nisranija. Xi drabi llum għandna bżonn nerġu ngħaddu minn din-dinamika li mhux immorru għall-Bibbja għall-Vanġelu biex neħlu miegħu bħala ktieb, imma biex jiftaħna mill-ġdid għall-esperjenza ewlenija u oriġinali li kellhom ħutna insara tal-bidu. Imbagħad il-qari li smajna tal-Vanġelu mill-ewwel ftuħ ta' San Luqa kapitlu 1 imur għal San Luqa kapitlu 4 fejn naraw il-Ġesu li wara li jiġi mill-Mamudija tiegħu minn Ġordanu jiġi midlug bl-Ispirtu Santu, hekk Ġesu jiġi u jibda jaqdi il-ministeru tiegħu il-Vanġelu jiffoka ftit fuq li Ġesu l-fatt li jmur Nazaret. Hawnhekk Ġesu imur lura fejn trabba, però ħajmur lura differenti minn sempliċiment ibn il-Mastru Daxxa. Ħajmur lura bħala il-midluk, il-Kristu, il-Messija. U din eżistijaj fiha nfisha għandha talima lina l-kol kemm aħna. Aħna li qegħdin nimxu wara Ġesu, mu speċjali wara niċċelebraw l-Ewkaristija, il-Knisja tgħidilna morru fil-paċi ta' Kristu. Dik ma tfissirx il-qudies spiċċjat tilqu l-barra. Imma morru b'sens ta' missjoni l-mulej qed jibgħatkom u fejn jibgħatna. Immorru l-kol kemm aħna fin-Nażaret tagħna. Nażaret xi jfisser? Nażaret huwa l-ambjent tal-ħajja ta' kuljum. Li ċertament għall-maġġoranza tagħkom li qegħdin tisimgħuni l-ħajja ta' kuljum huwa iż-żwieġ, il-familja u d-dinja tax-xogħol. Magħha nżid ukoll ir-rikreazzjoni għax hija parti mid-dinja tal-ħajja ta' kuljum din. Kemm aħna għandna bżonn eżisti li mmorru lura fin-Nażaret tagħna mhux kif tlaqna, imma kif il-mulej qed jibgħatna. U qed jibgħatna lura l-kol kemm aħna bid-dilka tal-Ispirtu Santu fuqna. Kemm għandna bżonn aħna eżistijaj ninfiltraw anke bħala Knisja fil-ħajja ta' kuljum fil-ħajja tal-bniedem, però bil-qawwa tal-Ispirtu li ngħixu l-ordinarjetà li jgħix kulħadd. Kulħadd imur ix-xogħol, kulħadd ikollu d-diffikultajiet fil-familja, kulħadd irid isajjar, kulħadd irid inaddaf, kulħadd irid jiekol. Ġifieri il-ħajja normali, però ngħixuha bil-qawwa tal-Ispirtu. Kemm għandna bżonn eżistijaj li naqbdu dak li nagħmlu ta' kuljum, però nagħmluh maqudin ma' Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Ġesu jmur f'Nażaret imissa jmur bħala il-midluk. F'Nażaret Ġesu jidħol fis-sinagoga u hekk naraw il-Ġesu li jaqbad il-kelma. U fil-kelma talla jaqra mill-ktieb tal-Profeta Eżajija u hemmhekk Ġesu ħajsib dik il-kelma li titkellem dwaru. U bħala il-midluk, il-mibgħut, il-mażul, il-Messija. U hawnhekk għandna eżistijaj tal-im oħra li aħna rridu nieħdu. Jekk Ġesu nnifsu fil-bidu tal-Vanġelu ta' Luqa u jagħmilha anke mad-dixxipli ta' Emmaus. Meta Ġesu f'San Luqa irid jitkellem dwaru fid-dawl tal-kelma talla. Ovvjament il-kelma li kellhom dak iż-żmien kienet il-kelma tat-Testament il-Qadim, it-Testament il-Ġdid ma kienx miktub kien mejjux, kienu qed jgħixuh. Imma kull il-dartejn insibu partikolari fil-bidu fl-aħħar tal-Vanġelu li Ġesu jitkellem dwaru fid-dawl tal-kelma. Hawnhekk għandna t-test ta' Eżajja. U mad-dixxipli ta' Emmaus fl-aħħar tal-Vanġelu meta Ġesu jqum il-mowt jidhirhom ikellimhom dwar x'kien hemm miktub dwaru fil-profeti u fit-Testament il-Qadim, fir-Att tal-Qadima. U hawnhekk eżistija realtà tant sabiħa li aħna jridu nifhmu li Ġesu permezz tal-kelma jrid laqgħana miegħu. Permezz tal-kelma aħna rridu nsiru nafu Ġesu minnu.
Kien jgħid San Ġilormu, min ma jafx l-Iskrittura ma jafx il-Kristu. F'Nazaret tal-ħajja tagħna ta' kuljum għandna bżonn nitalmu kif inqalbu l-Bibja. U allura jekk nixtieq nagħlaq billi nipproponilkom, inħeġġiġkom sabiex issibu b'mod prattiku kif tafu intom, kif tistgħu intom skont iċ-ċirkostanzi ta' ħajjitkom li tiġu intaċ ta' kuljum mal-kelma tagħha. Jekk tmorru l-qudiesa jew il-parti tal-kelma natu kasa. Daqs kemm importanti tqarbin, importanti li tisma' l-kelma. Xi drabi aħna tajna aktar enfasi l-Ewkaristija tqarbin mill-kelma tagħha. M'għandux ikun hekk. Il-Konċilju Vatikan II jallimna t-tnejn huma żewġ imwejjed eżisti. Minn fejn aħna nintaqgħu ma' Ġesu, minn fejn Ġesu jkellimna u jgħajjixna bil-kelma. Jekk inti rġgħat tmur il-qudiesa sib il-mument fejn inti tista' taqbad il-Vanġelu taqrah waħdek. Aw ħafna modi kif tista' tagħmel dan bil-Malti, bl-Ingliż, jekk tissib fuq l-internet, fuq il-mobile, għandna ruxmata ta' ċirkostanzi. Jekk m'għandix Bibja, nħeġġek tmur tixtri waħda, toqgħodx tgħid kemm hija diffiċli, ibda minn dak li possibbli. Fitxu laqat li jitrattaw il-kelma tagħha, fitxu gruppi li jibnu l-ispiritwalità tagħhom fuq il-kelma tagħha, mhux fuq affarijiet oħrajn li jispiċċaw il-kelma tagħha biss hija li tibqa'. Eżisti, jekk irridu nsir nafu l-dan Ġesu b'mod ġdid, għandna bżonn il-kelma. In-nies Nażaret il-Ġesu kun jafuh. Però issa kollhom bżonn isiru jafuh fid-daw tal-kelma. Jista' jkun li inti l-Ġesu s'issa tafu mis-santi, m'hemm xejn ħażin, bħalma n-nies ta' Nażaret kun jafuh fi ħajja ta' kuljum. Imma issa kollhom isiru jafuh fid-daw tal-kelma. Jista' jkun li inti l-Ġesu għandek bżonn issir tafu fid-daw tal-kelma, mhux aktar Ġesu tas-santi, Ġesu tal-kodba, Ġesu tal-katekiżmu meta kont żgħir, imma issa Ġesu permezz tal-kelma tiegħu. Ejjew nieħdu l-kol kemm aħna dan li l-mulej qed jagħtina. Li permezz ta' kelmtu aħna ħansiru nafu lilu. U jekk nagħmlu dan, il-mulej qed inasliem.